Buonasera Roma, buonasera Malta, Milano calling. Please fasten your seatbelts. Inter are going again to play a Coppa Italia final. Inter wieħed Juventus xejn. Il-riżultat illi jimlina bċertu sodisfazzjon għal fatt illi l-Inter ser nerġgħu nilagħbu finali oħra tal-Coppa Italia. U ovvjament it-tbissima edem billum għal fatt li ikkwalifikajna qed ngħidu għal finali oħra, irbaħna logħba li wara kollox nista' kollu lejn sew il-ħabib tiegħi Mark li dalwaqt ħajdħol magħna kif ukoll ħafna supporters tal-Juventus qed isegwu l-programm tal-lejla wara kollox mek tirbaħ minn fuq tim rivali tiegħek huwa dejjem xi ħaġa illi tieħu pjaċir biha. Il-logħba ħanejdu hekk, naħseb illi kienet logħba tranquilla ħdejla li qam fil-ġranet u passati wkoll. Di Marco skurja goal which was very well placed, biss kien naħseb illi l-aqwa player tal-logħba llum kien Onana, ħatgħidu li għaliex. Onana ġab ġis saves determinanti biex appuntu l-Inter nikkwalifikaw għal dina il-logħba ferm importanti. U issa inħarsu l-qoddim għall-logħbiet li ġejjin. Coppa Italia kien objettiv fil-fema tiegħi obbligatorju u għadu objettiv obbligatorju. Probabbli ħankunu qed nilagħbu mal-Fjorentina twissija li nagħti lil-ħuti l-Interisti hija okju alla Fjorentina ma narmuhomx ma nissottovalutawhomx il għaliex wara kollox il-Vjola huwa tim li jista' jtina logħba bħalma tagħna fil-kampjonat għalkemm nemmen li fejn tidħol tazza l-Inter huma annimal differenti. Minkejja li forsi ma qbilx li Lapu illum plejer li ma kellux logħba ħażina daqshekk kien Dzeko. Voldiri, l-utilità ta' dal-plejer għalkemm jiena nemmen li fil-verki Lukaku huwa titolari, Inzaghi ma jaħsibx bħali, imma illum ma kellux logħba ħażina, laqqas Lautaro alla volja tlifna xi ċansijiet. Biss jiena min-naħa tiegħi x'għandi xi nżid wara l-logħba tal-lum. Grazzi ragazzi, wirja oħra kif suppost u issa inħarsu l-qoddim għall-logħba li jmiss li ħatkun nhar ħadd li ġej fin-nofsija mal-Lazio fejn potenzjalment nistgħu wkoll nagħtu l-iskudetto lil Napoli u fuq kollox lil Luciano Spalletti bniedem li ċertament ħaqqu jirbaħ dan il-kampjonat. Mela minn ħadejn m'għandix xi nżid as-such qed nara l-Mark li jagħti stand by hawnhekk ħanaddi l-linja lilu il-programm se jkompli imbagħad billi wara l-interventi ta' Mark immorru għal reklami u mbagħad nerġgħu nitlu għal ftit kummenti bejnietna jiena u Marku wkoll naqraw il-diversi kummenti li għandna deħlin inħeġġukom biex min irid jintervjeni wkoll jista' jagħmel dan fuq is-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa. Forza Inter, Mark, il-ballum saqaj biex tkompli il-reazzjoni tiegħek għal din il-logħba. L-ewwel ħaġa lejla tajba u nifraħilkom, però jiena m'għandi l-ebda remors lajna għas-sempliċi raġuni li jekk ma tagħtix oppożizzjoni kontra rival sportiv bħallum ġo semifinali tal-Koppa Italja li kienet l-ewwel darba li l-Inter għaddew fuq il-Juventus fil-Koppa Italja f'semifinali ma nafx meta trid tagħtiha. Ma qbilx totalment ma kif beda Allegri. Ma nasta nansalva l-ebda dipartiment taqta lil Perin li minn ġdid għamel
Sam Perrin kif dejjem ngħidlu jien jagħmel il-mirakli u żamm ftit li qatt ma kelli dubju dwarhom ċansijiet żgħar jew remotissimi li stajna niskurjaw gowl. Rabbieħ kien il-magna tas-soltu f'nofs il-ground, meqbija tasar fejn tasar ma jinħroġ xejn. Forsi inġabar ftit Aleksandro meta daħal Danilo meqbija totalment zero. Ma qbilx ma' Allegri għal raġuni li beda l-logħba mingħajr plejer tal-kaxxa. Għax jiena li Chiesa mhux plejer ta' striker. Waħda, ma qbilx li jibda Bonucci ftit li xejn kellu minuti. Il-Fagioli jekk ħanqogħdu intambru li rridu żgħażagħ minħabba l-iżbalji li jagħmel qatalu rasu, anzi llum Miretti forsi kien ħarir aħjar mis-soltu, ma' ġenerali tim li kien rieqed u qabbad in-nas lili ġifieri. Imma bħal lejla ma jistax ikollok remors ġa meta jgħid logħba tajba u ħaqrek jew ħa deċiżjoni żbaljata ir-referi kif għamel il-ħadd illum m'hemm xi tgħidu, ġifieri. U li dispjaċini hu illi il-flok tal-Juventus ma ġiex onorat, b'rispett inqas lejn supporters, dan nifhem li ma tistax tilbaħ kull season, però naħseb ngħidha pubblikament illi is-sormaj jiena tal-fehma personali li Allegri għandu jwarrab. Jiena kont bniedem li xtaqt l-Allegri it-tieni darba, però l-aħħar sentejn prattikament ma rajna l-ebda progress. Kemm ma biex ma ngħidx rajt regress, mhux qed nitkellem biss fuq tazzi, qed nitkellem biss fuq prestazzjonijiet. Ġifieri, prestazzjoni bħal tal-lejla tħallek toma mhux morrax tat-telfax, tgħid aħjar mort norqod, dik il-kelma eżatta, milli għax jiena nippretendi li logħba kontra l-Inter, kontra l-Milan, kontra tim kbir, jew tim ta' storja, mhux kontra n-Napli, ta' Napli li ngħidha pubblikament u tistgħu tifqgħu il-lejla Facebook. M'intomx tim kbir, dik ġitkom sena tajba mingħajr injuries. 92 sena warajna din għat-tielet lig. Ġifieri m'intomx tim kbir. Plejer kellkom kbir Maradona wieħed. Ġifieri. Imma l-Inter għandhom storja, l-Milan għandhom storja ġol Italja u l-Milan għandhom iktar mbagħad minna fl-Ewropa. Imma biex ma nisvijax fuq is-suġġett kontra daw ta' timijiet trid. Issa nittama li nonoraw l-aħħar logħbiet li baqa' tal-kampjonat m'hemmx ħafna fiex iżid tiġi t-tieni, tiġi t-tielet, ir-raba' mi jista' tagħmilna differenza x'dak li nintambar staġun sħiħ ħajġi konfermat ftit tal-ġimgħat ftit xhur oħra li Juventus ħajkunu barra minn kull kompetizzjoni Ewropea. Baqa' tgħidu li baqa' l-Europa League, baqa' l-Europa League. Ma b'daw it-tip ta' prestazzjonijiet ma nafx fejn tista' tasal. Oltre wara l-lejla, jiġifieri ma meqbija jiġri jintemm il-kampjonat minn tiegħi dak li kelli xi ngħid il-lejla xorta qbajn forza Juve, fejn u alla fejna, dak u l-futbol li wara ċifris ta' reqgħu, wara snin kbar ta' rebħ, kollok tgħaddi minn dawn l-affarijiet, ma nittama li jiġri x'jiġri s-sena d-dieħla nibdew paġna ġdida mingħajr dal-coach, li ngħidha pubblikament minn ġdid. Ovvjament ħad tkun b'diriġenza differenti minn tal-lum, bħalissa ta' temporanja, ġifieri ċara, ħajkun iktar ħiel sa sejġri fil-ġimgħat li ġejjin anke jkollna ħiel anke kif se jinbena t-tim għallim kompetizzjoni x'probabbli nilagħbu f'ġiex kompetizzjonijiet biss il-lig. Serja bejja m'hemm xejn xi żżid u tnaqqas illejla. U fakkar issa hemm waqfa qasira ta' reklami mbagħad nagħmlu l-konklużjoni jiena u ħabib tiegħi Antonello flimkien.
Pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-Pjazza ta' Birżebbuġa, fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Mela, meħba lura l-programm Mix Zone speċjali interjuve, biss qabel ma nkomplu nitkellmu fuq il-logħba għandi breaking news xintikom u illi qed intikom bi pjaċir kbir il għaliex għadna kemm il-ħafna il-5,000 follow. Għaldaqstant qed ngħidha b'sodisfazzjon li il-ħidma tat-tim kollu tal-Kamra Sportiva, ġurnalisti, YouTubers, sponsors, il-ħafna l-objettiv li kellna għal dan l-istaġun propju issa ftit ta' sekondi ilu għal daqstant bħala l-editur ta' din il-paġna nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett il-sħabi sew il-sħabi l-YouTubers kif ukoll il-sħabi il-ġurnalisti ukoll li bil-ħidma ta' kulħadd irnexxielna nilħqu dan in-numru kif ukoll l-sponsors kollha tagħna tal-fiduċja kbira illi tawna. Ma rridu nwedu xejn, imma se nippruvaw nagħmlu minn kollox biex inkomplu fit-triq tajba illi għadna kemm għadna Mark, ma nafx hekk forsi tixtieq xi żid xi ħaġa wkoll bħala de facto viċi editur ta' dan l-achievement kbir li ħaqna qabel ma nkomplu fuq. Hija xi ħaġa ta' sodisfazzjon meta tqis minn fejn tlaqna. Riżorsi limitati, finanzi limitati, fost ta' taħt ir-riżorsi, ma gradwalment dejjem titla' tarġa' u xi ħaġa sodisfaċenti. Eżattament, għall-inqas is-sagrifiċċji, ħanitkellem ħalfejn appunt personali sak ma important, is-sagrifiċċji u l-liljieli li nqajjel nagħmel in-nies il-productions ta' dal-programmi kollha il-kontenut kollu li rridu noħorġu għall-inqas sar. U tħabbak id-dejjal. Dan il-mod fil-fatt. Sorry Mark? U tħabbat l-idejat ukoll. Eżattament, dik wkoll. Li fiha biċċa xogħol oħra dik. Eżattament, jiena Il-ħajja impenjattiva ta' kuljum. Ekku, bħalma dejjem ngħid, importanti li naħdmu bħala team. Niġu ftit tal-kummenti imma tal-logħba Inter Juve. Qabel xejn Mark. Sorpriża kif beda l-Bonucci. Kif qed jiena li llum ma kienx postu jibda Bonucci, jiena llum kontra l-Inter kont noħroġ jew b'Gatti jew Danilo full stop, mhux bi plejer. Il-Bonucci nipprova nilagħbu nhar l-erba' mal-Lecce. Jew nhar il-ħadd mal-Bologna. Imma mhux fil-logħba llum ta' ġewwa jew barra u sabiħa mhux dik li wara logħba. Ħaġa Bonucci wera mbagħad ċertu nervożiżmu mal-Allegri meta ġa sostitwit minn Danilo. Ġi xejn ma tkun sabiħa dik. U lil minn hekk naħseb irid jiddieħaq ħanuża naqa' kelma diċenti Allegri bejna s-supporters għalli għamilna logħba tajba ħafna l-ewwel parta. Issa jew jiena rajt xi logħba oħra, jew fil-fatt ħin minnhom dejt nagħti bir-ras, tant kemm qabduni nas. Jew nkella ma nafx, jew ra xi logħba ta' meta konna fl-aqwa tagħna l-Juventus ma nafx x'għamel, però jien ma rajtx logħba tajba tal-Juventus, jekk dak lob tajjeb, għax meta nkunu ħażin. U Allegri out, missal min trid. Didu ma daħob insaqsin in-nies li jgħidu ħanejlek, dik mhux issa il-min irrid jiena, dik issa jiddependi il-Juventus x'ħajkun il-futur tagħhom,
kux ħajkun fis-Serja biss, jekk hux ħajkun f'xi kompetizzjoni minuri Ewropea, għax jiena nemmen li insomma, l-ex-player ormai bħal Zidane żgur li kariga mal-Juventus tinteressa, imma ma naħsibx li se jinteressa ruħu jekk eżempju jkollna xi penalità fl-istaġun li ġej flok da season, ma nafx tant is-sitwazzjoni hija mħawda li ma nafx ġifieri is-sitwazzjoni tinbidel minn ġurnata għall oħra biex ma ngħidlikx minn nofs nara l ieħor kemm hija fluida. Ġifieri jiena il-min nixtieq jiena ma tagħmilx jassax differenza fit-tim. Ikun min ikun jien xorta nissapporti għat-tim u nissapporti għad-diriġenza li hemm minkejja li għettu li wara nofsinhar nikkritika d-diriġenza. I mean, jekk jien irrid nikkritika sħerħu raskom illi lejla ġejt nikkritika il-tim tal-Juventus imma l-ħwejjeġ maħmuġin ma mhux imperriċhom barra jien ta' ġifieri mhux ħammur nikkritika d-diriġenza, jekk hemm ħaġa li rrid ngħidha fuq il-Juventus niqpa' ngħid li nemmen li l-friction interna bejn ta' Agnelli, Umberto u Gianni minn Natal Elkan pjuttost xi kultant tispunta l fuq spuntat fl-2006 għax insemmiha f'dak il-video naħseb anke spuntat riċentament fl-aħħar każijiet. Tika xi ħaġa kontroversja dak il-video, ma dak il-video ħan nitkellmu naqriżiet il-għada fil-fatt forsi nitkellmu ukoll titgħada mhux problema. Imma naħseb li anke internament hemm ħanilek ġlied intern imma ċertu freddezza ukoll. Mela, ħana naraw ftit il-messaġġi li riċevejna. Joseph Trinkat, grandissima Inter kontra l-Juventus illi fl-opinjoni tiegħi kienu wisq modesti l-lejla u mħawdin, speċjalment minħabba l-formazzjoni ħażina li ħareġ biha Allegri. Hawnhekk Joseph illi minnhom nixtieq insellem ukoll jaqbel kompletament miegħek Mark. M'hemmx tikkummentaw. Kompla ħawat il-borma llum Allegri. Stefan, l-aqwa tim rebaħ fino la fine. Stefan Lider huwa supporter tal-Juventus nuhu pjaċir meta naraw ukoll din it-tip ta' sportività f'supporters tal-Juventus ħaġa li mhux dejjem nara sfortunatament illum kelli nibbenja ġis supporters minħabba kummenti razzisti saħansitra illi huma inaċċettabbli fuq din il-paġna jiddispeċini kolli ngħid. Dik xkien qajjem punt illi tajb li nsemmu wkoll. Kienet logħba importanti darba kontra rivali eterni u posto garantit fis-Super Cup Tournament tas-sena d-dieħla x'ma rridux ninsew illi s-Super Cup Italjana s-sena d-dieħla se tkun fiha 4 timijiet. 3 illi nistgħu ngħidu diġà huma tlerti illi huma n-Napoli bħala Champions, l-Inter u l-Fiorentina bħala tnejn ħajlabu l-finali tal-Koppa Italja, dejjem qed nassumu li l-Cremonese ma jaħassbux il kulħadd. U il-raba tim issa jibqa' mista jispiċċa it-tieni li huwa punt importanti ħafna għal din is-Super Cup il-ġdida illi ser ikollna. Issa, jiena naħseb illi Mark, jiena waqt naħseb illi għallum aħjar nifquha. Mark għada fil-fatt se jkun magħna fil-programm botta u risposta illi ser ikollna fuq is-Serje A. Grazzi tmur lill-sponsors ta' dan il-programm illi huma The Barber Room għal-pjazza u Your Beauty Essence. Nħeġġkom xukoll tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabilimenti li xukoll indirettament tkunu qed intejnu lilna tal-Kamra Sportiva nkomplu nikbru u ċertu targets bħalma ħaqna tal-lejl ma nistgħux nilħuhom mingħajr għajnuna wkoll ta' min jgħod u jirriklama mal-paġna tagħna. Nħeġġeġkom ukoll illi dan il-video għada fil-għaxija ser ikun fuq YouTube. Għaldaqstant tinsewx tidħlu hemmhekk ukoll ħalli ukoll issa inkabru naqra wkoll is-subscribers li hemm fuq YouTube anki min jitlef xi programm live ikun jista' jidħol hemmhekk u jara bil-komplet kollha. Mark, qabel ma nagħlqu, għandek xi kumment finali forsi x'tgħaddi lis-supporters tal-Juventus? Talbu l-għalaj fit-texxisija sal-4 ta' Ġunju ħanalqu l-istaġun.
Mbagħad naraw minn hemm lemmu. Eżatt, kummenti addizzjonali Potenzjal. ser inħalluhom għal għada fid-disa Hemm xi għall-programm botta u risposta. Mill-bqija, jiena Mark insellmulkom, narawkom għada, ħudu ħsieb u mill-ġdid grazzi tal-li jentu lill-Kamra Sportiva tilħaq l-objettiv tal-5,000 follow illi ilħaqna l-lejla. Narawkom għada, ħudu ħsieb.